Għad baqalkom ħafna xtofru lis-soċjetà tagħna u jeħtieġ li nkomplu niġġieldu għal pajjiżna għaliex hekk biss jista' jkollna ħajja aħjar f'pajjiżna. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività organizzata matul il-jum tas-Sibt minn Assoċjazzjoni Pensjonanti Anzjani Nazzjonalisti l-APAN dan hekk kif l-ewwel ta' Ottubru pajjiżna jiċċelebra Jum l-Anzjani. Waqt il-messaġġ tiegħu Bernard Grech qal l-anzjani għandhom valur kbir għall Partit Nazzjonalista dan hekk kif diġà kellhom ħafna esperjenzi f'ħajjithom. Bernard Grech saħaq li ninsabu f'perjodu fejn irridu nerġgħu niġġieldu għad-demokrazija għaliex hekk biss jista' jkollna ħajja aħjar f'pajjiżna. Apparti minn hekk Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli bil-ħidma tiegħu sabiex l-anzjani jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar fejn ikollhom żieda fil-pensjonijiet sabiex ikunu jistgħu ilaħqu mal-għoli tal-ħajja. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione sostna li l-anzjani għandhom ikunu fil-qofol ta' tfassil tal-politika f'pajjiżna dan hekk kif l-anzjani għandhom is-sens tal-valuri. Huwa qal li bħalissa pajjiżna spiċċa ma jinsarafx hekk kif l-aħħar 10 snin kellna gvern laburista li minflok poġġa l-interess tal-pajjiż l-ewwel, poġġa l-ewwel l-interessi tan-nies tal-qalba. Waqt din l-attività tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fejn qal li l-anzjani kienu preżenti meta kien hemm il-ġlieda għall-indipendenza kif ukoll biex pajjiżna jissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Hawnhekk huwa appella lill-anzjani biex ikomplu jiġġieldu għal pajjiż aħjar sabiex il-ġenerazzjoni ta' warahom isibu pajjiż isbaħ. F'kummenti ma' Net News il-kellima l-anzjanità attiva Paula Mifsud Bonnici saħqet li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem sabiex l-anzjani f'pajjiżna ikollhom id-dinjità kif ukoll ħajja li tixirqilhom. L-anzjani kienu dejjem fil-politika tal-Partit Nazzjonalista, kienu dejjem fiċ-ċentru fit-tfassil tal-politika tiegħu u hekk għandhom jibqgħu l-anzjani għall-Partit Nazzjonalista. F'realtajiet fejn ngħixu bihom illum fejn għandek l-għoli tal-ħajja illi qed jifni il-poplu Malti u Awċi fejn għandek il-prezzijiet tal-ikel u tal-mediċini illi dejjem qed jolgħu, fejn għandek il-kirjiet illi dejjem qed jolgħu, fejn għandek inti pensjonijiet li mhumiex adekwati, aħna bħala Partit Nazzjonalista rridu naraw illi l-anzjani tagħna jingħataw dak illi jxirqilhom dinjità u b'rispett. Hekk se jkun qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista aktar u aktar f'dawn iż-żminijiet fejn l-anzjani tagħna qed iħossu l-impatt negattiv tal-għoli tal-ħajja. Min-naħa tiegħu il-President tal-APAN Joe Zara appella sabiex l-anzjani jibqgħu attivi fil-waqt li għandhom ikomplu jattendu attivitajiet bħal dawn sabiex qatt ma jħossuhom weħidhom. Waqt din l-attività li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista kien hemm spettaklu ta' mużika fosthom ir-rebbieħa tal-konkors kanzunetta Indipendenza ta' din is-sena Eliana Gomez Blanco.